L-ewwel fażi tal-proġett tal-Imsida Creek wasal lejn tmiemu u fit-12 ta' April se tibda t-tieni fażi. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet żar ix-xogħlijiet li qed isiru u qal li l-proċess ta' konsultazzjoni u ippjanar estensiv li sar qabel beda l-proġett qed iħalli l-frott tiegħu. Qal li f'dawn ix-xhur saru numru ta' arranġamenti speċjali u rotot ġodda biex waqt li jsir ix-xogħol infrastrutturali jitnaqqas l-inkonvenjent li wieħed jistenna meta jsir proġett ta' dan il-kobor. Ilħaqna madwar 20% tal-implementazzjoni tal-proġett. Dan huwa proġett li beda ix-xogħol fiżiku fuq u beda 4 xhur ilu u nistab sodisfatt li wara 4 xhur diġà imxejna u lħaqna dan it-target illi qed jurina wkoll illi bil-mod kif huwa għaddej ix-xogħol qegħdin on time max-schedule mal-work schedule li konna ftehmna mal-kontrattur. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul qal li fil-jiem li ġejjin mistenni jibda x-xogħol fuq l-aħħar żewġ pilastri li se jservu bħala l-bażi għal flyover li taqqat l-imsida ma tal-qroq. Qal li f'parti oħra għaddej ix-xogħol fuq pont ġdid li jwassal mix-xatt tal-imsida għan-naħa tal-Pjetà. L-ewwel fażi ffukat fuq il-build-up tal-ewwel parti tal-proġett li hija triq li mintax biex tagħti għall-Pjetà. Hemmhekk qed nitkellmu fuq 60 pile, uħut minnhom wisajn kważi metru, uħut minnhom fondi 7 solari. Dak it-tip ta' xogħol issa sar u mbagħad anke fis-sit fejn qegħdin bħalissa fis-sit ċentrali fejn hawn il-monument tal-ħaddiem biex jifhimni kulħadd qed isir ħafna mix-xogħol tal-pedamenti. Illi fuqhom imbagħad jinbena t-tieni fażi li ħadd tkun qed tikkonsisti fil-bini tal-flyover mod partikolari l-ewwel parti tagħha ħalli mbagħad nibqgħu tilgħin lejn it-triq ta' Emmej Vassalli. Steve Ellul qal li dan il-pass u l-qafas biex f'din il-parti tal-proġett ikun hawn spazji miftuħa. Qal li dan se jkun fih 20,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ u wkoll pjazza li qal li se tkun daqs Pjazza San George. Mistoqsi jekk it-tieni fażi tal-proġett hix se twassal għal tmexxija differenti tat traffiku, Steve Ellul qal li bħalissa l-pjana tmexxija tat traffiku hu effettiv ħafna u qal li se jkun hemm modifikazzjonijiet żgħar fejn se tinfetaħ triq oħra għal passaġġi iktar siguri kemm għan-nies li jkunu bil-pass u wkoll għal dawk li jkunu qed isuqu. Qal li dan it-tibdil se jkun ikkomunikat fuq il-mezzi tax-xandir u dawk soċjali fil-ġimgħat li ġejjin.